Fonzu jmur sas-Suq Tal-Bdiewa. Is-Sibt li għadda Fonzu mar sas-Suq Tal-Bdiewa. X'inhu wasal? ċa kien hemm ħafna familji jixtru? X'kull offa kulurita kellhom? Fonzu staqsa lil wieħed mill-bdiewa. Hawnhekk frutta ħaxix biss tbiegħu? Le, barra frottu ħaxix tal-istaġun, issib ukoll bajt, ġbejniet, għasel, u anke majjal, tiġiġ u fnik, kollox lokali. Fonzu ħareġ il-lista li kien ġab miegħu. Xtara ħaxix għall-menestra, ful għall-kosksu u ħafna frott. Xtara wkoll ftit ġbejniet friski u kaxxa bajt. X'in mar lura d-dar, Fonzu refa' kollox f'postu. Ħalla barra biss il-ġbejniet, il-bajt u fulu. X'kellu f'moħħu Fonzu? Torta! Dakinhar flaxija, Fonzu stieden lill-ħbieb biex jieklu t-torta u platt insalata flimkien. X'in lestew kien fadal biċċa torta. Ma rridux jaħluha. Tinkwetawx, għallilhom Fonzu, għada noħodha miegħi l-iskola għall-lunch.